Inselmulkom u nilqawkom għal programm ieħor mis-sensiela Xi qrajt dan l-aħħar li llum se jlaqgħana ma' Dr. Michael Spanjol. Michael huwa lettur fid-Dipartiment tal-Malti u fl-Istitut tal-Lingwistika tal-Università ta' Malta. Ir-riċerka tiegħu tiffoka fuq il-morfoloġija, il-lessikografija u djaletti Maltin. F'Jannar tal-2013 huwa waqqaf il-paġna ta' Facebook Kelma Kelma li tiġbor fiha kurzitajiet lingwistiċi. Mill-2014 huwa kien wieħed mill-organizzaturi tal-kunċerti Kelma Kelma Nota Nota li jżewqu mużika, umorizmu u letteratura Maltija. Allura Michael, xi qrajt dan l-aħħar? Jiena minix il-qarrej tipiku li jaqbad ktieb u jaqrah minn 10 sa 10. Ħafna drabi jiena qisni dak li jmur il-buffe, inaqqar ftit minn hawn ftit minn hemm iktar milli jieħu ikla waħda. Allura il-kodba li nfittex l-aktar huma kodba ta' novelli ta' stejjer qosra li jkollok fil-qosor għandek xi ħaġa qawwija, xi ħaġa konċentrata. Ġeneru li allura jogħġobni ħafna huwa l-ġeneru tal-ħrejjef. U fil-fatt li ġibt miegħi huma il-ħrejjef ta' Manuel Magri li kien ġabarhom George Mifsud Kirkop. Dan huma l-ħrejjef tradizzjonali Maltin. Aħna ħafna drabi nkunu iktar familjari mal-ħrejjef barranin bħal dawk li jinsibu fuq il-films ta' Disney pereżempju, imma aħna l-ħrejjef tagħna lokali u mhux kulħadd jafhom. Jien meta kont żgħir nannu kien jirrakkunta li ħafna minn dawn il-ħrejjef tradizzjonali għax tajjeb ngħidu li l-ħrafa aħna llum nassoċjaw ħafna ma' tfal u ssiba fi ktieb bil-istampi, imma fl-antik il-ħrafa kienet rakkuntata, kienet dawnet mhux miktuba, kienet rakkont. U kienet ħafna drabi l-adulti jgħidu għal xulxin, ġifieri kienet ħrafa li tingħat lill-adulti mhux lit-tfal biss. Dan il-ktieb huwa interessanti ħafna għaliex għandu żewġ taqsimiet ewlenin. Għandu l-ewwel parti li hija ġabra ta' ħrejjef u qegħdin b'tipa kbira forsi għal nies li huma neqsin mid-dawl jew tfal żgħar. Imbagħad hemm il-parti l-oħra li hija studju dwar il-ħrejjef. U t-tieni parti hija affaxxinanti, interessanti ħafna għaliex turik l-istruttura tal-ħrafa, dak li jkun għaddej minn wara l-ħrafa, l-affarijiet tal-qiegħ mhux biss tal-wiċċ. Pereżempju hemm diskussjonijiet fuq kif ċertu ħrejjef ikunu jisom mera. Ikollok żewġ karattri, żewġ personaġġi, wieħed it-tajjeb u liħor il-ħażin, u mbagħad għandek l-affarijiet tipiċi tal-ħraf u xekk it-tajjeb jirbaħ u l-ħażin jiġilu xi ħaġa spjaċevoli. Pereżempju hemm il-ħrafa tax-xhur. Ikollok se ngħidha fil-qosor għandek żewġ aħwa, wieħed fqir u sinjur, il-fqir huwa t-tajjeb, sewwa s-sinjur huwa l-ħażin dak li jagħmel id-deni, dejjem għandek il-ħaġa rikorrenti. U darba minnhom il-fqir jiltaqa' ma' 12 personaġġ li jkunu x-xhur, jirrepreżentaw ix-xhur. U daw ix-xhur jistidnuh biex jikol magħhom. U jibdew saqsuh jibda Jannar jgħidu lura x'jgħidu n-nies fuq Jannar. U jgħidulhom fuq Jannar jgħidu li jġibilna x-xita u tgħidx kemm jifirħu l-bdiewa u mbagħad qabeż frar u dwar frar u miġdid qalu komplimenti l-affarijiet sbieħ li jiġi frar u fuq Marzu l-istess u baqa' sejjer dejjem jgħaddi komplimenti lix-xhur. U fl-aħħar ituh sarvetta li bija jista' jifrixa u jkollu li kelli jrid. Meta aħuh isir jaf biha jilbes ta' fqir, sewa lura għandek diġà xi ħaġa timexxa xi ħażina, imur hemmhekk u da jgħidilhom dak li tassew jgħidu n-nies fuq x-xhur ġifieri kemm hu kisaħ Jannar u xi dwejjaq frar dejjem bix-xita u jtuh sawt jew hemm verżjoni oħra x'tejb ngħidu lill-ħrejjef hemm anke verżjoni differenti tagħhom. Jtuh sawt jew ħatar tal-injam u da minflok jitih xi ħaġa sabiħa da jsawtu. Allura għandek dil-logħba għandek mera għandek ħrejjef differenti. Jew kellem hemm ħrafa jgħidulhom forma ta' klessidra. Klessidra hija dik l-hourglass, sewwa ġifieri għandek forma numru 8 għax kollok żewġ personaġġi li jibdlu r-rwol tagħhom. U hemm ħafna affarijiet minn daw fuq in-nisġa tal-ħrafa kif tintisex il-ħrafa. Grazzi ħafna Michael tal-li ġejtu samt dawn il-ħrejjef magħna. Nirringrazzjaw lilkom tal-li segwejtuna. Aħna nfakrukom illi jekk għadkom qed tfittxu dak ir-rigal perfett, hemm barra ħafna kotba jistennewkom. Nawgurawlkom il-miliet ħieni.